F'Malta kważi 230 tifel u tifla huma fostered. 25 minnhom għażlu li jibqgħu mal-foster carers tagħhom minkejja li għandhom aktar minn 18 il-sena. F'konferenza li ċċelebrat il-fostering fil-pajjiż ġie spjegat il-ħidma li ssir biex it-tfal li għal xi raġuni oħra ma jistgħux jgħixu mal-ġenituri tagħhom jingħataw kura alternattiva. F'dan l-aħħar snin rajna li propju 20 tifel u tifla minn dawn it-tfal li huma fostered ġew ukoll adottati. U allura qegħdin nassiguraw illi dawn it-tfal verament qed intuhom l-istabbiltà, verament ngħinuhom billi jinserħulhom rashom illi ħajjibqgħu jingħataw il-kura illi jistħoqilhom. Id-direttura l-kura alternattiva Remenda Grek iddeskriviet il-persuni li jagħmlu fostering bħala il-miraklu tal-pajjiż għall-imħabba blaqis li jagħtu lil dawn it-tfal. Wieħed minnhom huwa Karl Tabone li sentejn ilu ħal aħbar li kien se jsir foster carer. Aħna foster parents ta' żewġ titfal. It-tifel għandu 3 snin illum il-ġurnata u t-tifla għandha sentejn. Minkejja dan emozjonalment mhux dejjem faċli li tagħmel fostering. Bażikament hemm it-training qabel ma tibda tiffosterja u jippruvaw jippreparawk sabiex inti ovvjament tkun lest għal din ir-realtà. Iżda ir-realtà hija li inti mingħajr ma trid torbot qalbek ma' tfal, imma at the end of the day tipprova kemm tista' tgħix ġurnata b'ġurnata biex inti dejjem tara dak li huwa l-aħjar għat-tfal. Bit-tema Hidden Body Childhood Trauma Explained matul il-konferenza tnediet kanzunetta mill-pedjatra Kevin Walsh li tieħu lill-udjenza mill-perspettiva tal-wild li nata wens minn foster carers. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti sostna li l-fostering huwa att ta' altruiżmu kbir f'dinja li l-altruiżmu m'għadux valur komuni. Għalli l-pajjiż għandu bżonn aktar attenzjoni fuq it-tfal fis-sistema ġudizzjarja biex jiġi rappreżentat l-interess tat-tfal f'dan il-kuntest. Min-naħa tiegħu l-Ministru għad-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li l-familja tibqa' importanti għas-soċjetà u l-individwu u li x-xogħol li jagħmlu social workers u l-foster carers huwa mill-aktar importanti.